Kien id-deputat nazzjonalista Claudio Grech innifsu li ġaf fix-xejn spin tal-Partit Nazzjonalista li min jagħmel ċessjoni ta' konvenju jkun qed jagħmel hekk bi skop ħażin. Dan meta affaċċja b'domandi iktar kmieni din il-ġimgħa u mistoqsi dwar kuntratt ta' 1,250,000 euro li inkluż fih kien hemm ċessjoni ta' konvenju. Fuq dan il-kuntratt der ismu anke għax iffirmat minn Martu. Meta iktar kmieni din il-ġimgħa kien affaċċjat minn One News, Claudio Grech indika li ma jiftakarx biċ-ċessjoni f'dan il-beħ ta' proprjetà miljonarja lil kuntrattur ewlieni f'pajjiżna. Sa fejn naf jien m'hemmx ċessjoni qal Claudio Grech, iżda mela ċara li lanqas li kieku kien hemm ċessjoni ma jara xejn ħażin. Sa fejn naf jien m'hemmx ċessjonijiet ta' konvenji kollha. Għamilek mistoqsija oħra. Taqbel li kull min ikun involut f'ċessjoni ta' konvenju ikun jew qiegħed jaħsel il-flus jew qiegħed jevadi t-taxxa. Mhux il-każ mhux il-każ ċessjoni ta' konvenji jsiru mhux il-każ. Anke jekk riċenti l-Partit Nazzjonalista prova jagħti l-impressjoni li din hi xi ħaġa illegali għax kellna l-fatti f'idejna u allura ċertezza li ċ-ċessjoni saret, staqsejna jekk jaqbilx mal-interpretazzjoni li taw il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech u d-deputat Jason Azzopardi, dik li min ikun involut f'ċessjoni jkun qed jaħsel il-flus jew jevadi t-taxxa. Claudio Grech kien skiet. Mhux il-każ, ċessjonijiet ta' konvenji jsiru għal Claudio Grech li affaċċjabbli qal Bernard Grech u Jason Azzopardi qal li ma jidhirlux li qalu hekk. Ċessjoni ta' konvenju huwa proċedura legali, però ma jfissirx li kull min jagħmel ċessjoni ta' konvenju allura huwa involut fil-ħasil ta' flus.